Il-Gvern ta' Muscat iffirma ftehim ma' kumpanija ewlenija tat-telekomunikazzjoni. Ftehim li wara konferenza tal-aħbarijiet li damet nofsija dawk preżenti baqgħu ma fehmux eżattament x'kien. Min-naħa tagħna xtaqna nistaqsu lil Muscat x'inhu eżatt dan il-ftehim, iżda l-Prim Ministru stenna l-firem, ippoża r-ritratti u ħarab minn bib fil-ġenb. Dan fil-waqt li l-ġurnalisti nżammu msakra f'kamra oħra sakemm kien assigurat li mhux se jiltaqgħu ma' Muscat fil-kurituri ta' Kastilja. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri introduċa skema ta' smart parking f'Ħalluqa, iżda għalkemm din kienet impiġġija bħala xi ħaġa innovattiva, il-verità hi li din is-sistema diġà teżisti f'Ħallqormi. Fid-dawl tal-protesti ambjentali li l-ħadd saru f'Ħattart minħabba l-qtuħ eċċessiv ta' siġar ippjanat għal ġimgħat li ġejjin, is-Segretarju Parlamentari prova jabbina l-idea tal-smart parking mal-ambjent fost il-perplessità tal-ġurnalisti. Sa dan it-tant il-konferenza tal-aħbarijiet infetħet mill-kap eżekuttiv ta' Vodafone Malta Sonja Hernandez u mill-kap eżekuttiv ta' Vodafone fir-Reġjun tal-Ewropa Serpil Timuraj li tkellmu dwar is-suċċess tal-kumpanija u l-futur tagħha f'Malta u madwar id-dinja. Il-kumpanija Vodafone infetħet f'Malta fil-bidu ta' snin 90 meta Gvern Nazzjonalista kien tejjeb is-sistema tat telekomunikazzjoni f'pajjiżna. Dan kien wassal l-possibilità li kull Malti u Awċi juża l-aqwa sistemi ta' mobiles u aktar riċenti l-internet.